Il-Gvern dejjem jiftaħar bit-tkabbir ekonomiku li ra pajjiżna f'dawn l-aħħar xhur, iżda jidher li qed jinsa l-ammont kbir ta' persuni li jinsabu fil-kategoriji iktar baxxi u qed isibuha diffiċli biex ilaħqu ma' dan il-progress. Fi-stqarrija li ħarġet Caritas Malta l-għaqda tinsab inkwetata immens dwar l-aħħar statistika li ħarġet mill-NSO dwar id-dħul u l-faqar. Skont l-istatistika fl-2018 kien hemm 78,685 persuna, numru li ammont 16.8% li qed jgħixu b'madwar 8,868 euro fis-sena. Dan in-numru żied b'3,169 persuna li jinsabu fi kriżi biex ilaħqu mal-ħajja u sempliċement jixtru l-iktar affarijiet bażiċi. Statistika pjuttost qar minn din ta' qabel li fis-sena preċedenti kien hemm 16,241 li kienu qed jgħixu biss b'5,912 euro, 3,441 persuna iktar li jinsabu bidħul miżeru u li hija impossibbli li jgħixu ħajja diċenti. Is-CEO ta' SOS Malta, Claudia Taylor East, qalet li s-sitwazzjoni ta' pajjiżna hi waħda tal-piki. Inkwetanti u and it's sad, ġifieri jien ma nixtieqx nara faqar f'pajjiżna, imma għalhekk irridu nkunu konxi tas-soċjetà u l-problemi tas-soċjetà kif nistgħu intejbuhom il-problemi tas-soċjetà. Dwar is-sieta fil-faqar, Father Hilary Taliaferro li jmexxi l-Millennium Chapel f'Paċeville qal li f'pajjiżna hawn bżonn li jsir xi ħaġa. Forsi fid-der jidher li Malta kollox wartu żgħar, però fil-verità għad baqa' ħafna nies illi l-ħajja għalihom hija ibsa u diffiċli. Minnaħa l-oħra, Caritas Malta notat li dawk konċernati mhumiex jagħmlu biżżejjed biex joħorġu lin-nisa mill-kategorija f'riskju ta' faqar. Dan hekk kif in-nisa l-iktar dawk li jieħdu ħsieb uliedhom weħidhom u l-anzjani jinsabu fl-ogħla punt tal-kategorija. Dwar dan Father Hilary jitkellem ukoll ma' Net News. Ir-realtà tal-ħajja mbagħad missuha aħna li ta' kuljum li jiġu n-nies kontinwament bi problemi li ma jistgħux ilħaqu mal-ħajja. Caritas Malta ffukaw b'mod speċjali għad-distak qawwi li bħalissem bejn dawk bidħul baxx u dawk bidħul għoli li iktar ma jmur iktar qed jidher li qed jikber kif tixet l-istatistika.